Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ġiet imnedija konsultazzjoni preliminari mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma biex jiġi evalwat is-suq għal pannelli fotovoltaiċi f'wiċċ il-baħar fl-ibħra territorjali ta' Malta. Din il-konsultazzjoni preliminari tas-suq tidentifika żona ta' 4 mili nawtiċi il-bogħod mill-kosta ta' Dellimara bħala l-ewwel post fejn possibilment jista' jkun hemm żvilupp ta' proġetti ta' teknoloġija solari mqabbdin mal-grid nazzjonali u li kapaċi jiġġeneraw 50 megawatt ta' enerġija rinnovabbli. L-Inġiniera Abigail Kutajjar mill-Ministeru għall-Enerġija qalet li wara diskussjoni preliminari mal-awtoritajiet u stakeholders rilevanti, is-sit propost ġie identifikat minħabba li jinsab viċin l-infrastruttura elettrika tal-Malta f'Dellimara. Fl-istess waqt dan l-iżvilupp ma jwassalx għal impatti viżwali mill-kosta fl-inħawi peress li l-installazzjoni ta' teknoloġiji tax-xemx ikunu installati baxxi aktar minn installazzjoni oħrajn tal-baħar. Ma jfissirx iżda li ħatkun dik iż-żona li tkun l-aħħar żona li ovvjament tiġi magħżula, anzi għalhekk qegħdin immorru għand economic operators, għalhekk qegħdin niftħu pre-market consultation biex jekk investituri u operaturi varji jidentifikaw żona li hija aħjar, ovvjament nkunu qegħdin nevalwaw dik iż-żona l-ġdida partikolari. Dan il-proċess jiffaċilita l-evalwazzjoni ta' kemm l-investituri huma interessati f'din it-teknoloġija biex il-gvern ikun jista' jevalwa kemm is-suq u mħejji għaliha. Ovvjament iż-żona aħħarija hija 12 nautical miles, ġifieri bejn l-ixtut tagħna sa 12 mil nautiku, ġifieri dik hija kollha żona available importanti li economic operators ovvjament jieħdu l-konsiderazzjonijiet kollha varji. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli spjegat li l-Gvern qed jipprovdi diversi għajnuniet biex jinkoraġġixxi lill-familji u lill-imprenditori jiżviluppaw aktar sistemi ta' enerġija nadifa fuq l-art. Hawn Dalli żidet tgħid li l-installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi fuq il-baħar hi teknoloġija li għadha fil-bidu tal-iżvilupp tagħha li se tkompli tikber fis-snin li ġejjin b'aktar riċerka u żvilupp. Ridna wkoll naraw x'interess jeżisti għal proġetti li huma tar-rinnovabbli imma li huma qreb tal-kosta tagħna. U fil-waqt li mill-istudji li qed isiru jidher l-iktar teknoloġija li tagħmel sens fil-żona esklusiva ekonomika huma t-turbini tar-riħ li huma floating. Eqreb lejn pajjiżna qegħdin naraw x'interess jeżisti fejn jidħlu l-pannelli tax-xemx li jridu jkunu floating ukoll, imma nemmen li jekk ikun hemm dak l-interess lilna bħala pajjiż itina aktar flessibilità biex verament naslu f'punt li nżidu ħafna iktar ir-rinnovabbli. Il-konsultazzjoni se tkun miftuħa sal-4 24 ta' April li ġej.